Wara li Alex Borg ġie elett bħala l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista, issa jmiss li jieħu l-ġurament bħala kap tal-Oppożizzjoni, ġurament tal-ħatra li se jittieħed l-4 wara nofsinhar. Iċ-ċerimonja se ssir l-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar b'Net Television se jkun għaddej bi programm speċjali li se jibqa' għaddej sal-aħbarijiet tas-7:09 ta' filgħaxija. Il-programm speċjali se jixxandar fuq Net Television, Net FM kif ukoll fuq il-medja soċjali sabiex kulħadd ikun jista' jsegwi b'mod dirett il-ġurament tal-kap tal-Oppożizzjoni. Ix-xandira se tibda fl-4:15 ta' wara nofsinhar. Roberto Bonello u Thomas De Martino se jwasslu dan il-programm speċjali bis-sem ta' diversi mistiedna u b'kollegamenti diretti mal-ġurnalist Francesco Catania. Alex Borg għandu 30 sena u kien elett fil-Parlament fisem il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-2022 meta kien ikkontesta 13 il-distret u ġab 6108 voti, l-akbar ammont ta' voti wara Bernard Grech. Tul dawn is-snin baqa' jaħdem b'determinazzjoni partikolarment f'għawdex, tant li fl-elezzjonijiet lokali ta' sena ilu il-Partit Nazzjonalista kien ġab maġġoranza ta' voti fil-Gżira Awċija fil-waqt li ġew eletti diversi uċuħ ġodda u żgħażagħ fil-kunsilli lokali.